Insellmulkom dinja xandira diretta mis-Santwarju ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn se waslulkom il-Lectio Divina f'dan il-jum għażiż tal-miliet. Il-Knisja llum tiċċelebra it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Fuq il-liturġija tal-kelma, il-Vanġelu tal-Quddisa li ċċelebrajna illum biex ftaħna din il-ġurnata fil-lejl qaddis tal-miliet hija bbażata il-Lectio Divina immexxija mill-Biblista Patri Marcello Ghirlando, Franġiskan. Għalhekk ejjew
nejxu dan il-moment sabiħ tal-kelma ta' Alla f'dan il-jum qaddis tat-twelid ta' Sidna, nagħtu bidu billi flimkien inkantaw l-ewwel innu flimkien mal-kor. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Missier qaddis nitolbuk tkompli timla l-qalb tagħna bil-farħ u s-slim li kantaw l-anġli fl-ewwel lejl tal-miliet. Kompli imla l-qalbna l-Ispiritu qaddis tiegħek. Ħalli nkomplu nilqgħu lil Kristu il-mulej fl-intimità kollha tal-ħajja tagħna. Ħalli bil-ħsibijietna, bi kliemna u b'għemielna nxandru l-ġmiel tal-imħabba li inti għandek għalina fit-tarbija ta' Betlem. Dan nitolbuh f'ismu li miegħek u mal-Ispirtu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia.
mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dik il-ħabta, Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi ukoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret u tal-Alludija fil-belt ta' David jisimha Betlem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet tqila. Ġara li meta kien hemm Marija għalqilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha, fisqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi raja fir-raba' qassa mar-merħra tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddit madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom: tibżewx għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu il-Messija, il-Mulej, u bħala sinjal ikolkom dan: issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġli għad kbir taqtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fl-ola tas-smewiet u sliem fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-Mulej. Tifir lilek Kristu. Fil-fatt naħseb li jintom tafu daqsi illi huwa biss San Luqa illi jirrakkonta fi ftit kliem it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu fil-aħar ta' Betlem. L-ebda evanġelista ieħor ma jagħtina dettalji fuq it-twelid ta' Ġesu,
li jseħħ f'Betlem, ħlief xi ftit indirettament San Mattew fil-Vanġelu ta' tfulija tiegħu b'riferiment tal personaġġ ta' San Giuseppe. Fil-fatt, jien nimmaġina dejjem u mhijiex immaġinazzjoni fl-ajru illi l-ewwel insara kienu jistaqsu ftit fuq l-oriġni ta' Ġesu, fejn twieled, fejn trabba. Ovvjament l-Evanġelisti palma tafu ma kitbux il-Vanġeli bilan illi jagħtuna dawn id-dettalji, għax fl-aħħar mill-aħħar l-Evanġelisti rridu jagħtuna il-qofol tal-messaġġ tas-salvazzjoni marbut ma' Ġesu, b'mod partikolari allura il-ġrajiet tal-passjoni, tal-mewt u tal-qawmien tiegħu. Kien biss ftit huma u jissawru l-Vanġeli l-Evanġelisti biex ngħidlek ħassew il-bżonn li jitkellmu fuq il-ministeru pubbliku ta' Ġesu u mbagħad tal-grazzja tal-Alla tnejn minnhom minħabba l-konoxxenza li kellhom ta' San Giuseppe, qed nitkellem minn San Mattew, u l-konoxxenza li Luqa kellu ta' Marija, żiedu wkoll xi dettalji fuq l-oriġni ta' Ġesu. Il-Knisja temmen illi Luqa iġib dawn id-dettalji, il-ftit dettalji li jikteb fuq it-tfulija ta' Ġesu direttament minn fom Marija. U propju allura matul dan il-lejl xandrilna dan il-Vanġelu tant sabiħ ta' San Luqa illi b'daqqa ta' pinna fi ftit kliem jirrakkonta b'sempliċità kbira it-twelid ta' Ġesu. Fil-fatt smajnieh żewġ tivrus ġara li meta kienu hemm Marija l-ila iż-żmien biex taħles u wildet l-ewwel iben tagħha fi sqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. Propju għandna l-qofol tal-Vanġelu tat-twelid ta' Ġesu illi seħħ Betlem. San Luqa jgħid Marija wildet l-ewwel iben tagħha. Allura kellu oħrajn le, ovvjament San Luqa il-kelma Griega li juża l-ewwel iben prototokos huwa titlu kristoloġiku. Huwa l-ewwel u l-uniku iben tal-missier, l-ewwel u l-uniku iben ta' Marija. Wildet l-ewwel iben tagħha fi sqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'ħafna mill-pageants tagħna tal-miliet u xek ta' tfal ġeneralment, almenu meta kont tifel hekk konna nagħmlu xi pageant u xek tal-miliet u dejjem nippreżentaw lil Giuseppi u lil Marija jħabtu l-bibien tal-lukandi biex isibu post fejn Marija tista' tistrieħ u fl-istess ħin twellet. San Luqa ma jitkellimx mill-lukandi fil-verità. Il-kelma Griega li tintuża katalima hija il-kamra ta' fuq, ma kienx hemm post għalihom fil-kamra ta' fuq. Nafu li Giuseppi u Marija kienu marru Betlem mhux biex iweldu, ma' ċensiment għax Giuseppi kien mid-dar u mill-familja ta' David li storikament kienet familja illi kienet minn Betlem. Nimmaġinaw u mhux flajru nerġa' ngħid li Giuseppi mar għand il-qraba tiegħu. Fil-kamra ta' fuq il-guest room, immaġinaw id-djar ta' Betlem, id-djar sempliċi ta' Betlem, pa' djar antiki tagħna Għawdex u Malta, l-lum ngħidulhom farmhouses bil-pulit. Ġifieri, imma qabel forsi wħud minnkom tiftakru u xek isfel bil-bitħa jintuża anki
għal-bejjem, għat-trobbija tal-bejjem, u stora l-ikel tal-bejjem, u mbagħad il-kmamar ta' fuq fejn kienu jorqdu, u l-kamra anki tal-ospiti, il-guest room. Għal Marija u Giuseppe ma kienx hemm post fil-guest room, nimmaġinaw li Giuseppe kellu l-qraba li huma wkoll marru Betlem, allura id-dar tal-familjari kienet full up. U allura għażel illi jinżel fl-erien fil-post fejn kienu irrabbu l-bejjem fil-pjan inferjuri tad-dar. Ħafna mid-djar f'Betlem bħal mbagħad anki f'Nazaret jew kienu jużaw erien naturali biex irabbu l-bejjem jew inkella iħaffruhom huma stess skont l-ebużija tal-blat u jużawhom appuntu għat-trobbija tal-bejjem u għall-istorage tal-ikel. F'dan l-ewwel lejl tal-miliet għax ma kienx hemm post għalihom fil-kamra ta' fuq, jgħid San Luqa, Marija u Giuseppe niżlu fil-post fejn kien hemm il-bejjem, allura l-preżenza tal-maxtura il għaliex San Luqa għalinna fisqitu u medditu f'maxtura. Propju f'dak l-ar Ġesu jitwielet fil-faqar allura u fis-sempliċità. Dan huwa l-qofol tal-Vanġelu tat-twelid ta' Ġesu, imma bħal kull Vanġelu għandu kuntest u kuntest importanti ħafna. San Luqa jinqeda b'dan il-kuntest biex joħloq kif sejrin naraw fil-qosor diversi kontrasti biex jinsisti fuq il-verità tal-misteru tal-inkarnazzjoni. Jiġifieri li dan Ġesu liben Alla verament sar bniedem. Dak li mbagħad San Ġwan fil-prologu b'mod aktar solenni u xekk jiddikjara u l-verb sar bniedem, il-verb sar laħam, verament bniedem u għammar fostna. San Luqa jgħidha dil-ħaġa imma jgħidha b'mod artistiku. Aħna nemnu li San Luqa tradizzjoni ekklesjastika tgħid li kien pittur. Issa, jekk kienx pittur, Pitter bil-pnitzel u bil-żeba ma nafx. Imma ċert li kien pittur tal-pinna. Il-kidba tiegħu tixet għal bniedem li kien jafi Pitter bir-rakkonti tiegħu kwadri sbieħ immens illi dejjem jgħaddu messaġġ teoloġiku importanti. U fil-każ ta' dan il-Vanġelu ta' twelid ta' Ġesu ipitrilna kwadrett sabiħ immens u dejjem biex jinsisti fuq il-verità tal-misteru tal-inkarnazzjoni. Nerġa' ngħid dan il-misteru trement tal-imħabba ta' Alla li f'Ġesu isir bniedem. Per eżempju, l-ewwel kuntrast. San Luqa ta' storiku tajjeb li kien jagħtina anki il-kuntest storiku. Meta jgħid f'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb kull wieħed fil-belt tiegħu. Jissemmew żewġ personaġġi storiċi marbutin mal-Imperu Ruman, Ċesari Awgustu u meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja.
tinsewx illi fi żmien Ġesu il-Palestina kif kienu jsejħu l-Rumani u m'għandax taqsam xejn mal-isem Palestina u Palestinjani llum. Fi żmien Ġesu il-Palestina kienet parti mill-provinċja Rumana tas-Sirja fit-tramuntana tal-Art Imqazza tas-Sirja Palestina. U anki jekk il-gvernatur Ruman tal-Ludija kellu ħafna poteri, fl-aħħar mill-aħħar dejjem kellu jagħti rendikont lill-prefett Ruman f'Damasku tas-Sirja. U għalhekk San Luqa bi preċiżjoni storika jgħid meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. Imma l-kontrast li joħloq San Luqa mhux tant ma' Kirinu jew Kilinu insomma hekk tidu tgħidulu hekk. Imma ma' Ċesari Awgustu. Jien ma nafx kemm intom mitħla tal-istorja tal-Imperu Ruman. Imma l-istoriċi jgħidu li fi żmien Ċesari Awgustu l-imperu kien għaddej minn dak li bl-Ingliż nistgħu nsejħulu a golden age. Fis-sens li l-gwerer ma tantx kien hemm, allura il-paċi tagħti lok anki għal ħafna riorganizzazzjoni tal-imperu, ħaġa li fil-fatt hekk għamel Ċesari Awgustu. Irriorganizza l-imperu, saħħaħ il-bini tal-infrastruttura tat-toroq, intom tafu kemm kienu importanti it-toroq fi żmien ir-Rumani, minn hemm toħroġ u xekk dak li ngħidu bl-Ingliż all roads lead to Rome. Fil-fatt hekk kien hemm infrastruttura tat-toroq illi skont kif tħares jew minn Ruma jitilqu għat-truf l-aktar imbeda tal-imperu jew jekk titħares minna l-ora all roads mill-periferiji lead to Rome. Għalhekk iċ-ċensiment pereżempju, iċ-ċensiment aktar milli eżerċizzju ta' surveys ta' kemm għandek popolazzjoni kien isir biex ovvjament jinġabru t-taxxi. U jinġabru t-taxxi b'mod partikolari biex tissaħħaħ l-armata Rumana illi kienet il-backbone ngħidu bl-Ingliż u xekk tal-Imperu Ruman. Interessanti dak li kitbu diversi poeti u storiċi fuq Ċesari Awgustu. Sejħulu Binalla, tafu li l-Imperatur Ruman ħafna drabi kienu jiddivinizzaw. Sejħulu prinċep tal-paċi, sejħulu organizzatur kbir. Interessanti illi kien hemm sforz biex l-imperatur mhux biss jitqies bħala Alla, imma daqs li kieku ilibsuh bil-karatteristiċi divini kollha, jigglorifikawh fil-veru sens tal-kelma. U San Luqa għalhekk isemmih mhux biss biex jagħtina il-kuntest storiku preċiż tat-twelid ta' Ġesu, ma nerġa' ngħid biex joħloq kuntrast. Minn banda għandna bniedem Ċesari Awgustu li jiġi moti karatteristiċi divini. Bniedem illi jippretendi li jsir Alla. Mil-banda l-oħra il-veru iben tal-Alla, l-ewwel iben ta' Marija, illi kif ngħidu fil-kredu huwa Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul ta' natura waħda mal-missier bih sar kollox, għandna
Alla illi jilbes in-natura umana. Qed taraw il-kontrast minn banda Ċesari Awgustu illi jippretendi ta' bniedem sempliċi li kien bħalna xejn aktar. Forsi kellu troni kbar minn tagħna. Ifhmuha kif tridu. Bniedem illi jippretendi li huwa Alla u mill-banda l-oħra l-imħabba tremenda ta' Alla illi tagħmel illi Alla isir bniedem. Fis-sempliċità imneżża minn kull glorja. Kważi kważi hemmhekk ta' dak illi mbagħad San Pawl kellu jikteb fl-innu kristoloġiku illi nsibu fl-ittra lill-Filippin. U għad li kellu in-natura ta' Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Imma tneżża minn kollox billi ħal natura tal-sir. Sar jixbaħ lil bniedem, der minn barra bħal bniedem, ċekken lilu nnifsu. Mbagħad San Pawl iżid ovvjament bil-misteru tal-fidwa f'moħħu f'qalbu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Hemm kuntrast ieħor illi San Luqa joħloq. Meta jlibbes l-aktar nies meqjusa bħala emarġinati u foqra ir-rajja bil-glorja divina. Mela, minn banda għandna id-dera ta' Ġesu illi minn Alla jsir bniedem. U mill-banda l-oħra bil-kontrast li San Luqa joħloq mar-rajja juri r-raġuni għaliex li bent Alla twilet u sar bniedem bħalna f'kollox barra dnub. Il-Vanġelu li smajna hemm silta mhux sħiħa illa li xumbat il-Vanġelu jkompli jinqara fil-Quddisa tas-Sabħ. It-tħabbira lir-rajja, ir-rajja ta' Betlem, ir-rajja li kienu meqjusa minkejja x-xogħol importanti li kellhom illi jindukraw in-naċ tan-nies tar-raħal, kienu jitqisu bħala second class citizens biex ma ngħidx third class u fourth class, almenu mill-mentalità reliġjuża, ifhmuni. Għaliex ir-rajja peress li ħafna drabi kienu jgħixu barra ma setawx josservaw kif ngħidu bl-Ingliż in-nitty-gritty ta' tant preċetti, lut, ta' ħasil, ritwali. Kellhom jgħixu u ngħidha b'mod oġġettiv, mhux dispreċċattiv, fil-ħmieġ. Mal-bejjem kienu qed jagħmluha. Allura mill-mentalità reliġjuża kienu jitqisu bħala mhux tal-periferija biss imma tal-ultra periferija. Imma f'dak l-ewwel lejl Alla mhux biss jażel dawn l-emarġinati biex ikunu l-ewwel reċipjenti tal-aħbar it-tajba tal-ikbar aħbar illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li huwa Kristu l-Mulej, imma ilbishom bil-glorja tiegħu. Fil-fatt il-Vanġelu jgħid u derilhom anġlu tal-Mulej u l-glorja tal-Mulej iddiet madwarhom. Kemm hija importanti din il-kelma fis-sempliċità tagħha. Il-glorja tal-Mulej iddiet madwarhom. U di mhix biss kwistjoni li dak il-lejl iddawwal bil-kwiekeb u bil-kant tal-anġli wkoll. Imma bit-tħabbira ta' twelid ta' Ġesu, ir-rajja daħlu fil-misteru tad-divinità ta' Ġesu.
daħlu fil-glorja tal-mulej. Il-kontrast huwa Ġesu li jinża il-glorja imma bis-saħħa ta' dak l-att li bih jitċekken u jsir il-sir il-bniedem li jemmen fih li jilqgħu bħala feddejr jilbes il-glorja ta' Alla. Araw xi ġmiel. Jgħidha San Iljun il-Kbir fit-tieni qari tal-uffiċċju tal-qari ta' nofs il-lejl tal-miliet u xek. Ftakar bniedem fid-dinjità tiegħek. Inti tilbes id-divinità bis-saħħa ta' twelid tal-feddej. It-tielet ħaġa li nixtieq naqsam magħkom mhuwiex tant kuntrast illi ipitter bil-pinna San Luqa, imma huwa dettall li naħseb huwa importanti ħafna. San Luqa permezz ta' fom l-anġlu isejjaħlu sinjal. Mela, fil-bidu smajna li San Luqa jgħid u Marija wildet lill-ewwel iben tagħha fisqitu u medditu f'maxtura. Fisqitu fis-sens li geżwitu fil-faxex tradizzjoni antikisma għal min iwellet it-trabi, forsi llum m'għadniex nagħmluha, imma naħseb jien il-bużna nittana wkoll ma' twelid ta' trabi barra li jaħsluhom u xek kienu jgeżruhom fil-faxex. Meta l-anġlu iħabbar it-twelid ta' Ġesu lir-rajja jinqeda b'dawk il-faxex u b'dik it-tarbija fil-maxtura u jagħmilha sinjal. Fil-fatt il-Vanġelu jgħid u bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija infisqija u mimduda f'maxtura. Qed ninduna kemm huma kwik tal-kompjuter san wara, ġibu l-vers mal-ewwel qed jaqraw li moħħi. U bħala sinjal, proset, ikolkom dan, issibu tarbija infisqija u mimduda f'maxtura. Huwa sinjal għal San Luqa. U bħal kwalunkwe sinjal irridu nifhmuh, irridu anzi niddeċifrawh. Palma niddeċifraw ħafna sinjali sempliċi fil-ħajja tagħna. Jekk kienu ġej traffic light sel aħmar, jien ma bqajtx għaddej, iddeċifrajt is-sinjal l-aħmar ifisser stop. Veru jew mhux veru? Almenu ġeneralment, mhux għal kulħadd, imma ġeneralment hekk. X'inhu s-sinjal tal-faxex? Interessanti li fl-iskrittura il-faxex ħafna drabi huma sinjal tal-fraġilità tal-bniedem li jitwielet iva okkażjoni ta' ferħ, imma malli jitwielet il-bniedem bħalma twelidna aħna jibdew jgħaddu s-sekondi u l-minuti u s-sigħat lejn il-mewt. Veru jew mhux veru? Jibda l-countdown malli nitwieldu. Il-countdown fis-sens li aħna fraġli, ma nitwildux għall-eternità fiżikament f'din id-dinja. Il-bniedem huwa fraġli. U fl-iskrittura l-faxex huma dejjem sinjal tal-fraġilità tal-bniedem. U għalhekk San Luqa jinsisti fuq dan is-sinjal. Marija fisqitu lil Ġesu, geżwitu fil-faxex li jfisser Ġesu verament sar bniedem. Ġesu verament ħan natura dajfa tagħna l-bnedmin. Ġesu verament libes l-umanità fraġli
dajfa mixja lejn tmiem illi nilbsu konna kemm aħna. U dan jiġi konfermat mhux mill-Vanġelu tal-Miliet, imma mill-Vanġelu tal-Għid. Il għaliex meta l-Apostli daħlu fil-qabar vojt sabu. Ejdu li sabu. Il-faxex. Sinjali li dak Ġesu illi kien sar bniedem u libes l-umanità dajfa fraġli tagħna bil-qawmin minn bejn l-imwiet ħalla d-dufija u l-fraġilità umana warajh biex iqum b'ġisem glorjus. Imma interessanti wkoll f'moħħi qed jiġini il-profeta Eżekiel, però hemm eżempji oħra. Il-faxex ħafna drabi huma sinjal tal-kura materna u paterna, tal-kura tal-ġenituri li kull tarbija li titwilet teħtieġ. Fenna fien, il-profeta Eżekiel għandu silta sabiħa immens, jimmaġina lill-Iżrael bħala mara, imma jimmaġina fit-twelid tagħha u jgħidilha f'isem Alla meta twelidt abbandunawk, ħadd ma ħaslek bil-melħ u ħadd ma rabtek fil-faxex. Jiġifieri l-ġenituri tiegħek abbandunawk. Kont jien li ġbartek mit-triq, ħsiltek, libbistek, indukrajtek u indukrajtek matul is-snin sakemm sir ċebba u mara sabiħa, eċċetera, eċċetera. Imma l-faxex f'dak il-passaġġ u mhuwiex l-uniku fil-Iskrittura huwa sinjal tal-kura tal-ġenituri. U dan jiġi konfermat fis-sinjal li jagħtina San Luqa fil-Vanġelu tat-twelid ta' Ġesu. Li r-rajja qalilhom u bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija, infisqija u mimduda f'maxtura. Imma mbagħad meta r-rajja jaslu Betlem, mhix inkluża fil-Vanġelu ta' bil-lejl ma ta' filgħodu, San Luqa ma jgħidx li sabu tarbija, infisqija u mimduda f'maxtura, imma jgħid u sabu lil Marija, lil Ġuseppi u t-tarbija mimduda f'maxtura. Spiċċaw il-faxex, għax il-faxex kienu Marija u Ġuseppi. Jiġifieri San Luqa għal darb'oħra jibqa' jagħti d-daqqa fuq l-istess grampun. Ġesu verament sar bniedem. U bħal kull bniedem kellu bżonn il-kura materna u paterna. Kellu bżonn il-ġenituri tiegħu. San Luqa hekk isejħilhom meta jirrakkontanna t-telfien ta' Ġesu fit-Tempju. Il-ġenituri, u jew prezentazzjoni, il-ġenituri ta' Ġesu ippreżentaw fit-Tempju. Ġesu biex jitrabba, biex isir il-Messija, dak li jsalva l-poplu tiegħu minn dnubitu, neċessarjament kellu bżonn lil Marija u lil Ġuseppi. U allura San Luqa jerġa' jgħidilna sar bniedem. Sar verament bniedem bħalna f'kollox barra id-dnub. U għet jista' jkompli jispjega dal-Vanġelu ta' ħafna studjużi, anke Santi Padri fil-Maxtura u fil-Xaxex u fil-Faxex tiġa jaraw il-qabar vojt, id-destin ta' dan li bentalla li jsir bniedem biex jisalvana, biex jagħmel il-mixja tiegħu lejn is-salib u joffri ġismu ħajtu lil missiera lina l-bnedmin, imma ħalli ma naqbżux
fi żmien il-għid, għax inkella jkun imissni ma jkollix ngħid imbagħad. Sar bniedem bħalna f'kollox. Barra dnub. Dinja dan huwa l-kwadru illi b'kontrasti, kull artisti jgħidu bil-kjaro skuro u xek, b'kontrasti u barti letterarja sempliċi imma effettiva u tal-aġeb, ekku, San Luqa jfakkarna li dan Alla tagħna ma pretendiex li aħna nersqu lejh, għax ma stajniex. Laqqas kellna l-ħila nersqu lejh. Imma resaqu u kif jinsisti mbagħad San Mattew sar għalina Immanu El. Hija din l-umanità ta' Ġesu illi titwielet fl-umiltà u s-sempliċità illi tant saħret lil San Franġisk u xek. Naf kemm spajtu fuqu din is-sena. Jalla s-saħħar li jenna u kif stedinna l-Papa f'dawn il-ġranet timlina baġeb kbir quddiem l-imħabba tremenda ta' Alla illi tidher fit-twelid ta' Ġesu. Ejjew nagħlqu dan il-mument billi flimkien nitolbu it-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek. Jiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Għatina l-lum. Id-nubi tagħna, aħfrilna id-nubi tagħna, bħalma aħna l-kol naħfru. Ħati għalina ebda tiġri min kull dani. Il-Mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu.
Grazzi tal-preżenza tagħkom, il-kumplament tal-ġurnata tajba, morru fil-paċi ta' Kristu. Dik l-anja sabiħa tal-miliet għanja purament Maltija, aħna naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn wassalnilkom il-Lectio Divina f'dan il-jum tal-miliet. Patri Marcello Ghirlando Franġiskan għamel l-ispjega tal-Lectio Divina fuq il-Vanġelu tal-Quddisa tal-lejl tal-miliet. It-twelid ta' Ġesu, it-ħabbira tal-anġli lir-rajja. Ejjew nkomplu nimtlew b'dan il-ferħ tal-festa sabiħa illi millum dejna niċċelebraw u tul il-perjodu illi ġej. Nfakrukom illi anki bħallum ġimgħa il-Lectio Divina tkun propju it-tnejn, jiġifieri l-ewwel tas-sena u mhux il-ħadd bħalma nagħmlu is-soltu. Da minħabba li l-aħħar tas-sena jaħbad il-ħadd u allura aħna nagħmlu l-Lectio Divina it-tnejn illi tkun is-solennità tal-Maternità Divina Om Alla. Aħna minħatana ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom li kontu magħna u fissimna il-koll fisem ukoll l-isqof nawguraw lilkom il-koll il-miliet it-tajjeb. Waqt li nfakrukom illi minn hawn ftit tal-ħin ieħor propju fit-8 ta' filgħaxija min jixtieq jista' jsegwi wkoll xandira diretta tal-qudiesa tal-lejl li tala il-jum tal-miliet biex ngħidu hekk imxandra dirett minn Villa Randil, il-Belt Victoria, immexxija mill-isqof ta' Għawdex. Ma għalikom kollha kemm dawk li ħatibqgħu magħna, kemm dawk li le mill-ġdid il-miliet it-tajjeb. Sar tarbija biex